Għar nafsar, tajjeb nil-għakom għal 21 laqa ta' din il-leġizlatura tal l-Komitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi il-lum l-14 ta' il il publici, il -l -um, l stafrar, Mela, il-ħin sar s-satin u nistaw nibdew b'dan il-Komitat. L-ewel il item fuq l-agenda hija il-konferma tal-minuti il tal-laqa preċedenti, anke għal dawk li kienu il-fl-axar laqa Għal li s-sarreġ konna ġurnajna propju għal-ġumal li pero l-ġumal li irċivejt talba minna ħat deputat tal-gvern illi ma setaw xattendu għal dik is seduta eh, minnħabba li kellhom impenji -ta, ta' funeral u ovjament il-laqa e talba ġit bil qwa -u, u ġit differita sabiex s-sir il-laqa tal-lum. Issa kif ta' fu kol il-minuti tal axħar laqa, ċoħi tal-oċrin laqa, ġew iċ mal-membri kollha, ħanista' nistaqsi jekk hemm xi jew inkella xi emendi xi jsiru, il-lememx, u jistgħu jittieħdu bħala moqrija firmati. Mezi. Mela, fir-rigward ta' komunikazzjoni li pala bħala kumitat kif fu konna minna talba eh, lil korporazzjoni Malta, L-Pemsek, <us> Le, lil. il pemsek is-Sur Karwana. il pemsek -kar tal-Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u l-Intrapriża. E Li fih konna tlabna wara xida tal-ex-Ministru Konrad Mizzi konna tlabna informazzjoni fil rigward tad dati li fihom sifer l eks ministru Konrad Mitzi u kif ukoll il-kopji tal-minuti tal-laqat kollha li saru bejn l elektrogas u Konrad Mitzi il ministeru jew kwalunkwe entità tal-Gvern. Ser naddi biex naqra il korrispondenza li rċivejna u ovvjament dawn il korrispondenza mbagħad ser titpoġġa fuq mejda tal-Kamra u ħakni nitlob issej kemm xi oġġezzjoni li din il-komunikazzjoni. Tittella, iġifir jekk joġobkom u għadu għattenti għalli se naqra, ovvjament għallim bat tiġi um, għad diskussjoni kiet tella xie Mela, li l-iskrivana kumitat l-irċeveni għana il 11 tafrar din, din il-konrespondenza. Mela, li l-iskrivana tal-kumitat permanenti dwar il konti publiċi nir-referi għad talba għall-informazzjoni ta' un taħt un-skuza ruħi għad minn izda sabiex nġbru l-informazzjoni kienem ftit xol muxħazin. L-ewwel id-dati li fihom sifer Dr. Konrad Mizzi u l-postijiet li żgħar fir-rigward ta' Electrogas fi li huwa kien Ministru responsabbli mill-enerġija. Mela fil laqata tal komitat Dr. Mizzi xed li ltaqa' mal-European Commission u wkoll mal-banek fuq il-garanzija u mal-avukati. U semma b'mod speċifiku li ditta legali Clifer Chance. Dr. Mizzi stqar li brabta mal-Electrogas huwa ma marx l ażerbajġan u lanqas Dubai fir-rigward ta' dawn is-safriet, Dr. Mizzi qal lill komitat li there would be records at the ministry. Sabiex tkun tista' tiġi indirizzata it talba tal-kumitat, inġabret lista tal-files kollha relatati ma' safar ministerjali. It-titli tal-files jindikaw id-destinazzjoni, id-dati ta' żjara u l-membri tad-delegazzjoni, iżda mhux is-suġġett. Għal dan il-għan kellom jittella u il-files kolla sabiex seta jieġi determinat jekk il-safra sariċ fil rigward tal elektrogas Mil-files il riżulta li bħala prassi, is sujġet tal-laqa dejjem kien jitnizzel bħala ministerial meeting visit 2 u li sem ta' destinazzjoni. U fl-assenza ta' agenda dettaljata, ma kienx possibli li biet jistabili xiek illa għazjara kien rigwardja l-elektrogas. Ma anke b'referenza għal-files oħrajn, setaw jiġu traċċati il-referenzi li ġejjin mela fil-11 ta' settembru ta' sena 2014 mar Londra meeting held with legal firm Clifford Chance, fl-4 ta' frar ta' sena 2015 Parigi meeting held at legal firm Clifford Chance, fl-4 ta' marzu 2015 Bruxelles, meeting with DG Competition copy of minutes attached 23rd April 2015, Londra, Discussion on Legal and Financial Matters in relation to Malta LNG Energy Project u mill-20 tal-Ulju sa' 8 ta' Awissu um, 2016 is singapore Sail Away Ceremony of the Armada LNG Mediterranja. It-tieni kopji tal-minuti tal-laqat kollha li saru bejn Electrogas Dr. Konrad Mizzi, il u kwalunkwe tal-Gvern sabiex tiġi indirizzata din il-parti tat-talba ġiet iġġenerata lista ta' files bil-keywords Electrogas u Delimara 4. Delli marrafor, Il-files it-tellaw u um mir riċerka li saret fihom ir-riżultat inċidenza waħda ta' minuti tal-laqat li fihom kien hemm involuta Electrogas, kopja ta' dawn il-minuti qed tiġi annessa. Sta il an it-tant ikkomunikajt ukoll sur Ronald Mitzi, segretario permanenti tal-enerġija u ta' kizmin kupjata li d ditta legali kli Chance kienet etta assisti l-Ministeru tal-enerġija fuq il-proġett. Primarjament, però, fuq il-materji ta' state aid. Minn zmin għal zmin kienu jinżammu laqat maħħom sabiex jihdu stok ta' situazzjoni u biex jisblukkaw xi problemi. Peress li s-sedet taħħom jinsabu primarjament Flondra, Parigi u Brussel, illa għad kienu jinżammu skont l-esigenza u l-konvenienza tal-partijiet. Il-surmitzi ċara mi koll li ma li jemminuti oħra li jinvolvo l-Ministru Mitzi u l-Elektrogas. Kifu koll li n-negozzjati ma l-Elektrogas kienu saru mill-lena Malta. Spiegaw koll li kull dokumentazzjoni f'dan il-sens edha ant-lauditur bħala parti mill-investigazzjoni li kien għamel minna ħat jaj mandi għall-arkivji tal-Ene Malta, izda edan kopja l ċermen għal assistenza li jista joffri. Mela, marċi xejn xej minna ċermen fil-rigwar ta' assistenza li jista joffri. U mawx printja tal-kopja tal-minuta tal-minuti. Le, għaw skużan, U għaw il-kopja. Il-minuti? E, l-emails. l email lajta fil-bidu. Joseph Caruana, Permanent Secretary Head Office tal-Minister għall-Ambient Energy u Enterprise. Mela, dik kienet il-korrespondenza l rċivejna, u nafxie kawx oġġezzjoni dik korrespondenza tittella. Tajjeb. Mela, ovvjament u koll, u issa, referenza u koll, ma iġi diskussa ktar tart għal-ruling li rċivejna fil li l-onorevol Jaġus. Bissetċe, għabem ma taddja xaġuħra, jina fil-minuti tal-axħar laqa kont labt li t-inġib u dimir kubitat kull korrespondenza li relatata ma' neksja u korvut u l-korsoċju ma' elektrogas. Ma' nafxek kelli xie risposta dwar dani mela ġejt informat ovvjament jek tiftakar insegwi da stess kien hemm id-dikjarazzjoni minn l-avukat ta' Surċini li kien qal li kien sar rikors għaliex dokumenti kienu qegħdin il magistrat Ovvjament l-iskrivana fitċet naqraw kol flatti ta' dan il-Kumitat hemm kopja tar-rikors u dokumenti li ġew rilaxxati fil-leġislatura preċedenti ta' jepnajdu. Ta' ġifri fil kasin inkunu nistgħu. Mela,

L-nistanajdilkom l-l-birax ġi komunikat ukoll kol mazzur ċini naħa l-iskrivana sabiex l-lum ikun jista ikun għaddu għattu kol ta' ruling l-inata l-kamilu publiku ovjament minn da' li l Onorevoli għallu? Ovjament għandu l-avokatija u jassistir u għatjazzelu. Imma għalek għamilt punt l-l-birax jieġi jindbat li l kollu kopja għalli l-komitat u kramel partiti għuħal kemmu dokument publiku għad huwa il-komita ta' mel ix-xogħol tiegħu Mela, u minna ħata l-oppożizzjoni mela ser issir talba għal domandi bil-kitba l korporazzjoni NMW PLC. Mela, fir-rigward id-domandi bil kidba se jsiru fid-dawla. Mili ovvjament aħna qegħdin niddiskutu il-kuntratti motija l electrogas minn ħata l-enemolta fil-rigwajt tal-power station ta' Delimara. Um, u għawn seba domandi li nishtiq u minn ċarati minnaħat għal-Ena Malta fil rigward ta' dak il-lisseħ fil-naħat l power Station ta' dell-Limara. ħanaqra dawn id-domandi un bat waraj jkunem jek jkunem l approvazzjoni ta' dan il-komitat sabiex jisiru dawn id-domandi. Mela, l ewwel domanda hija. L-Nemalta tikkonferma konferma jek nar il-ħamiz disa tafrar 2023 l-LNG Offshore Tanker ġiġ temporanjament maqluħ minn mal tal-Power Station. It-tini t-informa l-dan il kumitat fl-imġranet kien maqluħ minn mal-mol l-Offshore Tanker. it tilet tikkonferma jekk jek din id deċiżjoni li jenqala t-tanker minn mal-mol it-teħdiċ bħala prekawzjoni minnħabba l-periklu kawzat minn mal-temp. Jek le, tejt għallim raġuni. Ir-raba, tejt l-dan il kumitat il jekk fil-kas li jinqala l-Offshore Tanker minn mal-moll li ma alternativa M għal-Provvista ta' dawl u tinforma li l-dan il kumitat in termini percentuali mill-lim tkun edha sir il-Provvista ta' dawl u tejt jekk dan kienx il-kas li ġara fil-jim fuq msemmija. Il-ħames, tejt l-dan il kumitat flima istanzi previsti l-Ene Malta għanda procedura li dan l-Offshore Tanker jinqala minn mal-moll u jekk hemmx xi pjan li din solva Is-sitt tipprovdi l dan il-kumitat id-dettalji il tal procedura li bija il tanker jinqala minn mal ġetti biex jitpoġġa fuq l-Storm Moorings u ulteriorment tgħid jekk hemmx parti mill procedura fuq msemmija ta' decoupling u jew tal-winching li i Is-seba' u li l domanda tipprov di ċertifikazzjoni fl-istadju ta' design li turi li l-ġeti huwa ċertifikat għall-irbit permanenti tal-offshore tanker l-onorevoli għallu? Mela, ovvjament dan il-komitat, il manzjoni tijaw, il function tijaw, hija li a rapporti tal-Auditor Generali, dawn il-missoqsijiet jistaw jisiru fil-forma ta' Parliamentary question, mu mux il-rimit ta' dan il-komitat u għallura ma' naqblux maħħom, grazzi. Pala pal biex nispiega l-motivazzjoni warajom. il l Motivazzjoni ma taċċar Mr. Chairman. Le, għan nispiega, għan nispiega. Mela, l-motivazzjoni iċa iva il-motivazzjoni iċara fis sens li għahna u għek niddiskutu rapport tal-auditur fil rigward ta' infiq publiku fuq il-Power Station. F'dan il-rapport em u koll l-auditur jitħol fija fil rigward tal-offshore u onshore, dak li ġara u riperkussjoni ta' deċizjoni li tieħdet dakinar fil-kontratti u għalek ta' jep li jisiru follow-ups għaliex il-nefqa tiġi investigata mux bis meta saret, imma anke meta it-tieħdu l-azzjoni jitwara rizultanti ta' deċizjoni li fil-passat. L-onorevoli Ovvijament, nishtiqna me ċara li d-dinnaħa ta' dan il-komitat, mux ħati permetti l-li dan il-komitat, illi dan il-komitat ti' provaw, ti' provaw, ti' jihdu vantax Mux la' komitat. ċari, ċara. Għanna me la ċara. Għanna me la ċara. Għanna me la ċara. Għanna me la ċara. Għanna il la

Ejja ma n-negritu ċuċi dal-komitat. al platform politika. Jek t-tidu tamna press conferences, marru għamlu għam, tal-pieta. Mux, ma dan il-komitat. Onorevoli domanda il-domanda. Għamlu għam l-lena Malta, PLC domandi kienu sejsi. Għamilna bħala pekjus, għamilna bħala pekjus li l-unika domandi li jistaw għal-għamilna bħala dawk li joħorġu mill rapport tal-auditur. Dan il-kas li għat-semmijent ma joħroċ minn l-auditur. Għad li spiegħajt tal-offshore u l onshore Ma joħroċ minn l-auditur. Ma joħroċ mill auditur M, M, jek inti rajt il d-dort, M il-kustjoni tal-onxor, u għu għu Mela. Mela, għet nifem li għen il-li ma taqbirx kontrastanti ma dil mejda ser nitlob li dawn li domandi jekk għan donġbin għbatu jitt fuq il-vot. All right? Iġ-ġifirja ħħan iħħdu f Jena, jena, jena naħseb li dal-Komitat jjota attent tend biss. Għallix jistajux preċedent, metan manħallux, dan il-D-Komitat jgħami dal-tib ta' domandi, għallix nkella kull-domanda li jistajux għami dal-Komitat, pQ. Mela jien qogħdu attenti. Jien qogħdu attenti. Inta twa minnhom PQ. Inta twa minnhom PQ. Imma, imma. Mela, tina ħas sentenza, Jorgwak. Mela, hemm naf differenza bejn li tagħmel PQ għal li l-kumitat jagħmel domandi l entità li taħta hemm investigazzjoni tal-Auditur Ġenerali. Id-domandi kollha li għadu kif ara chairman u marela ma' dokument li għanna u biex aħna nevalwaw u biex aħna nkomplu naraw li dak li għetjajt l-auditor ġenerali fil-rapport tijaw illum li seħ ċirkustanza f'dan il-pajis ix-relevanti jew le ħalli b'dak li ġara nar il-ħamis li dan italmu jew naraw is sostanza da dak li kiteb fil-rapport l-auditor ġenerali. Mela, is saxħada dan il kumitat eħda, biex law ħaġa ma sirx id-domanda lill-Ministru Konċernat imma ssir lill-NMA. X'hemm ħażin biss il-Ministru Konċernat? Mhux qed ngħidlek hemm xogħol. Mela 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 fejja b'il-konti ta' mill-Ministru. Bil-konta tagħmlu x'il-Ministru. Mhux hekk issa hemm differenza bejn li kumitat bħal dan jagħmel dawn id-domandi. Għalli kollok, membru parlamentari għamil id-domanda lill ministru Konċernat, dan jekk tidħlu u taraw ċinurri mit dan il-Komitat u għapropju. I saqsi id-domandi relatati ma' rapport li għanna u dawn id-domandi u ma' relevanti għal-dan il-rapport li għanna li l-lum edin n diskutu Kik għaj saqsi xaħġa li mandi xtaqsam? Nifimkom. Imma imma li il-dal-Komitat nir-ristrinġuħ mill-jame l-domandi jina naħseb li għatikunet n-dajfu l-istess Public Accounts. Sekonda, ħan organizawru. Sekonda, l-onorevli Bedek. Mela, ħajitkelmu l-onorevli l-lu laxilu bideħmalija, l-onorevli Benċini, u għara l-onorevli Bedek. Jina, nitlobkom t-permettu li ma t-interrompuħx ħan għameldan il-komment. ħan irġanijt, ħahna maħnix s-nipermettu illi dan il-komitat jieġiridot għal-fora politika sempliciment għalli il kollega ta' kom marketing nisammu u tħarreċejt fuq Facebook li rrit jitkellem fuq dan il-sujġet u inti, Mr. Chairman, isa kette prova tkun qablu, tkun qablu u għahna, so, permettili li issa tkellem kem trade, aħna mux għan nippermettu illi tirriduċu dan il-komitat serju

l-onshore u l-offshore. L-onshore u l-offshore u għamsemmi 3.24 tal-bridged report fuq l-elektrogas. Ġeferi, id-domandi li jgħat jgħamil il-ċermen, mandom xieqsmu xejn ma l-ebda fora politika, għandom xieqsmu biss ma l-rapport li għedinawn għedin n-diskut, issa forsi għedin s-sewa bid-daħ. Din hija realtà. Ekkor tajtlek il paġna fejn hemm imnizzel li ir rapport tal-Auditor Ġenerali jgħat jikota l-onshore versus offshore. fit-tletxun id-diskutu dal rapport l-lum dan mistoqsijiet. Nafu xin il-raġuni veri. Maċa s-sakrem il-martem. Maċa s-sakrem il-martem. Maċa s-sakrem il-martem. Maċa Għajja kien l-maltem sentaj uħra. Għonorevoli Bedingfield. Għonorevoli Bedingfield. Għonorevoli Bedingfield. Grazie tas-sottomissjoniet ta' kom li għamiltu bladubju ma' sottomissjoniet li Din innaħa ma konvenċejtu jiex il-lijan namlu għom daw il-domandi. Allura, jina nisidnek, Mr. Chairman, biex. Għampodġi għom għal-vot. il għom vot Chairman, li dal-komitat il-rifiut tal liġrat il għom għal-vot. Għampodġi għom għal-vot. Għampodġi għom għal-vot. Mela. naqra domandi fil-bidu. Mela ħan podġi dawn id-domandi li għandhom isiru, proposti biex isiru lill-lena malta PLC għal vot? Mela, daw kolla favor illi isiru dawn id-domandi lill-lena malta PLC? Kontra? Mela, astenzjoni, tnemx? Astenzjoni? l torre, l-ħore, l-ħore, bix l-ħore ġirrekkol. Astenzjoni, porrejt, Mela... <coughs> mela, nal u l-parti tal-korrespondenza. Mela, unistaw nimxu għal-għattini punt fuq l-agenda tħana, il-kontinuazzjoni tal-eżami tal-rapport. Mela, kif tafu għallum kena imħarrek pala xut għattini darba e, s-sur Karl Ċini. Għal-daqstant jek mawx oġġezzjoni nistaw naddu sabiex. media, iva? media eh, ma jistajkum. Pekas, <coughs> jek il-media naħseb li mawx oġġezzjoni li jitlu, kem. <coughs> <coughs> Buxin għadda, buxin Mela, mela Good afternoon Good afternoon Mela, u kol tal-verbal Ixxu t-sur karċin jetti ġi assistit mill avokat dr. Tonal-Owill Mela, kif taf surġini tiħdlek il-ġurament fl-axħar seduta ġematejn ilu, f'dan il-komitat l-attijat il-ġurament jibqa japplika dak il-ġurament, il-proċedura. Issa, kif taf u koll il-biraħ l-iskrivana komunikat maqom formalment il-ruling tal-speaker il-li tiħet kbursteris balla dal-li saret il-talba propju flow ezzat l-ada. Aċi il-talba saret fil-30 jannar, dakin arstess li kanna l s seduta, u l-għada l ewwel ta' frar il il-ruling tal-speaker. Issa, pala u kol regola ta' dan il-tal-komitati tal-parlament ma' jiġix diskuss dan il-ruling, um, pero intom kif ta' fu jek forsi segwejtu mod publiku imma l-birraġejtu informativi u kol, li għamil u kol anke għal-finiet sabiex nigwidaw il-lum ħanaqra l-parti ta' d-deċida l-axar sabiex kolla nkunu eh, id-direzjonati fl-istess fl ruling tal-speaker. Mela ħanaqra u ħanaqra mill l-axar paragrafu tal ruling tal-speaker. Mela. Dan ifisser li bitweġiba għal punt imqajjem iċ-Chairperson tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet pubbliċi dwar fliema istanzi x-xut jista' jażel li ma jirrispondix. Is-sedja qiegħda tenni li x-xut jista' ma jweġibx meta jkun imputat brejat kriminali relatat għal materja li tkun qed tiġi diskussa. Fliema każ jinvoka id-dritt tas-silenzju jew meta bitweġiba li jagħti ikun se jinkrimina lilu nnifsu is-sedja tirrileva li meta xut jażel li jinvoka id-dritt ta' silenzju, il komitat għandu jitlob li l-istess xut jew li l-avukat li kun għet jassistiħ jew jassistija biex jiprovdi dettalji dwar il-proċeduri kriminali li kun hemm pendenti il orti fil-konfront ta' ta' xut li huma relatati mal-materja li qed tiġi trattata mal komitat Fil-mankanza ta' dan, ix-xut jibqalu dejjem id-dritt li jażel li ma jweġġibx domandi li jistgħu jinkriminawh u dan kif ukoll stabbilit mill-qrati u mill-linji gwida dwar ix u ddim il-kumitat dwar il-kontijiet pubbliċi. Mela. Għal stantu għanke fuq id-direzzjoni ta' dan il-ruling, jina ħana id domanda kem li l u u kif ukoll mill l-avokat minn minn jir-respondi, wara li fl aħħar seduta ġi invokat id dritta silenzju, bħala komitat ser id-domanda li l sabiex tipprovdu provdu jekkem id-dettalji dwar il proċeduri kriminali li hemm pendenti u il qorti fil-konfront ta' xut il-jumma relatati mal-materja li qed tiġi diskussa bħalissa minn dan il kumitat sabiex xieġu d Mela, għan għed nifem il-li għed tajdu li li musa n r-ruling. Ma' nistawx li r standing order ma' jistaxi ġiġi diskussu regola tal-parlament l li kħaġa li rritnajtu għalli ruling jirrefletti t-let sentenzi tal-qorti kostuzjonali, jintkom rajtu ruling illi. Li għan tolbuk t-limita ruhek, għax għetni prova, aħna ma nistawx minna ħatana n-diskutu r ruling għat komitat. Jek ma jimpurtax t-limita ruhek, għad-domanda illi saret. Mela, il proċeduri pendenti u ma Republika ta' Malta kontra Brian Tonna et. Għapparti dak li għadna l-ħar darba illi aħna suspettati, formalment suspettati fin kjesta magisteriali u nemnu li dritta silenzju japplika u koll nemnu, ġviri, nafuqa mux nemnu il dritta silenzju japplika u koll metin suspettat mux metan inti akkuzat biss, mux etni kontesta ruling propozizjoni ta' jadik dik il-punt huwa li fil proċeduri li għadni kif semmejt Republika ta' Malta kontra Brian Tonna et Karċini u l-akkużati kollha huma akkużati b'money laundering minn 2005 sa 2019 minna er ebda spiegazzjoni għal taxxix -tax qed -tax jirreferi l money laundering, jiġri l-akkuża per se ma tajx di fuq di, di fuq l-oħra. tal-prosekuzzjoni għadhom miftuħin, iġvi għadhom magħqux jistgħu qatt iġibu l-provi. u hemm inkjesti naturalment għaddejn jekk jingħaqlu jistgħu jinġibu ukoll bħala provi. Um, uh, Ovranda l um, laħħar darba bdejtu s-sassu domandi, għaxina għat nisma domandi, għal-kem kont nafx, tibta domandi sej għax kont prezenti f ta' għabel, bdejtu s-sassu domandi, illi jimpinġu kol. Independentura preċedenti kont. Uh, iva, legislatura preċedenti, meta xed Brian Tonna għetna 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 domandi. Għabel e ma ta' għetna għal għetna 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 imma għetna għetna kopja ta' xaħġa legali li għatissir bħalissa jew tista t-forni dal-komita bċi dokument. Għalli xek jgħajt il ruling għalek għetna t-kellem. Għalek jiprof dit-detalji, ġiri, u għet jiprof dit-detalji taħħom, u għek għandek dit-detalji, ovvijament. Dit-detalji, dit-detalji bħala okju tal-kawza nissa n-prof. Dr. Tona, l-unika ħagġa li għanit l-op, ovvijament, biex n-interrompik, l-abda mod. L-unika ħaġa għallin kunu n-restringiru għie u koll għal-ruling, fis sens illi għallin għamlu għacħara, huma relatati ma rapport tal-Auditor Ġenerali fil rigward tal kontratti immotija mill-Enemal tal-Elettrogas, għaliex qed limitax mhux sempliċement proċeduri kriminali, però proċeduri kriminali brabta mal-materja quddiem il komitat Għalhekk qed nagħmel din ir-referenza ħalli nkunu korretti u anke għad-dikjerazzjoni tiegħek tkun ċara. li kont qed nispjega illi l akkuza ta' l laundering illi fil konfronta Karċini u diversi kumpaniji u persuni oħra u ma akkuzi bej f ta' zmin ta' 14 sena, 2005 sa' 2019. Um, uh, u fil-charge ma' mebda nes ma' kas u iħor. U l-profi tal-prosekuzzjoni għadhom miftuħ, għadhom mal-ux. Ma' stawx najdu li mum velatati. Il-prosekuzzjoni għada tista idġib il-profi, għada għatittalla il-profi il-prosekuzzjoni. That is point one. Point two, u għal-fat il-lim mid domandi il-li smajt l-ħar darba għonek, domandi em, relatati ma per eżempju relazzjoni ma personi oħra mandi xal fejn semmijom, pero semmo diversi bint kif sirtaf u x-relazzjoni kellek mija u x-għamil Dawn huma domandi li jimpinġu direttament mhux fuq l gazbis imma anki fuq il-kawzi li hemm pendenti, il-kawża em, li hemm u fuq l-inkjesti li issa jiffurma pawża parti minn dik il-kawża kriminali. U għallura, aħna għedin insostnu, għan illi il-ruling u għacħar it-tina id-dritta s-silenzju. Il-judale għetnajt, mux għetnajt għammurru kontra il-ruling, f'dan l-aspet aħna għu perfectly in line ma' il ruling illi vdaw l-akkużi saru domandi illi impinġu direttament fuq dak li sissa i produċu bħala provi il-prosekuzzjoni. U koll il-prosekuzzjoni għadhom ux il-provi u fid tal-fat illi l-akkuza ija gbi ija, vasta tkopri diversi snin u miex limitata għal ħarġa jew għal ohra allura aħna nitħlu l-dritta silenzju perfettament marrulin tal-spiċ. Ġifiri, dottore, illi Et mela għal-fini d-domanda għal ta' kjarezza Et nifem li ma tistax teskludi b'lebda mot li l-proċeduri kriminali minnħabba li l-prosekuzzjoni l-provi għadhom miftuħa, mem lebda ma tistax teskludi illi dan il-sujġetta tal elektrogas jistajt għajem f'dawk il-proċeduri kriminali. Etnifem ek? Dakwa l punt, paramit l-ek il-tini punt. it tini punt huwa illi domandi li għamiltu għandhom xjasmu mal u l-provi illi qed isiru issa f'dik il-kawża li għadni kif semmejt. Jifieri dakwa hemm żewġ punti. U mbagħad rigward it telet punt għax mar. Jista' jiġu lenkati l-imdomandi jew? F'liema sens. L-imdomandi kienu relatati biex. M'għandix transkript, jekk jitun transcript. transkript Jekk jitun nista' nelenkom bil-ħajja. Dak il-kas, dak kas anke nissospendu ħallikol kom iċ-ċans kollu, dduruhom bil-kwiet, u nimxu hekk. Jekk inti, ovvjament jiena qed nagħmilha hekk għal sempliċement raġuni li jina rrit nintrabat, rrit nimxi fil-direzzjoni li l-speaker ta' l dan il-komitat. Yes. Li aħna għanna id kollu li nistaqsu. Iżda, il-xut irrit jillimita ruħu għad-dritt ta' silenzju kemm il-darba għem proceduri kriminali marbuta mal-materja li għetieġi diskussa għoddim dan il-komitat. Jek le, jista jinvoka dejjem id-dritt illi ma jinkriminax li l-nifsu. Għal-kwalunkwe domanda oħra. Mela, mar nitħol febda konfront maħat, pero il-pozizjoni li ħadda ġemata jenilu, il-istess pozizjoni l-lum. il darba u sospettat fin kjesta maġisterjali li għandax xtaqsam u kol ma l-elektrogas, mod formali, aħna xorta nemmnu un tennu illi għanna id-dritta silenzju. Issa pero, mill-laħħar darba l-lum, ġraw zoġ għaffariet, ġara illi smajna id-domandi illi għamel dal-komitat u rajna il-ruling tal-speaker. U ovna n-dabba biex l-akilja. Id-domandi li għed t-referi għal-jom, mu biex id-domandi li għamel il-ċemmen id-darba l-ohra, jew domandi oħrajn. Le, domandi li għamel il-ċemmen l-ohra. L-ohrajn, mela għed għal darba kiena ta' sur kalċini. Ta' li id-domandi li kienet t-siru sur kalċini u invoka id-dritt ta' silenzju. Għaldaw k-id-domandi. Għaldaw k-id-domandi għed t-referi. Eżat. Iġveri, minn il-pozizjoni ta' għana għadam għan bidli ċumbu setin bidel. Però illum over and above għanna il-konfort ta' ruling illi basikament jikkonferma illi la darba in proċeduri kriminali pendenti u l-provi tal-prosekuzzjoni. ta' materiali ma' suġġet. Dik li elenka prova nelenka il ċar. Il-ċarġ ma' jajċ ma' li ma' suġġet u ma' marbuta. U ma' testax Il-prosekuzzjoni tefawa. Għetni prova l-argumenti li ma' testax teskludi testax illi l-akkużi maħruġa. Però ma nistax neskludi, mux sempliciment pala skuża, ma nistax neskludi, għalli sospettat suspettat finkjesta, suspettat formalment finkjesta u l-prosekuzzjoni għadhom bil-profi taħħom miftuħa. Dikija hija wahda, it-tini id-domandi li saħu l-axħar darba, u ma domandi illi huma relatati mux kolla, pero ħafna minnom, jistaj kollom impatt u fuq il-kawza kif inni sissa skont il-prov li produċow sissa il-prosekuzzjoni. Dikija. Il mela, fil-rigward ta' tattini e, oġezzjoni għan sejħi lajek minna ħatja dottore għan it sabiex tina ta' transkript ta' la laħħar seduta ma' tanċem tanċ naħin ħin pala, pala domandi e, biex fil-kas nissospendu ftit. Ikolkom e, il-ċans kollu sabiex tindikawna l-imkien d domandi għall taħna nkunu bħala komitat nistaw nimxu imxu u f'dak irregola rigward fil Fil-frat-temp għan it lop li t-iġi laqa s-akjem il-kopja u d Ta' kif kifu kolkom il-dakollu bħata id-dulna għall-in nir rizumu bis sessjoni Grazzi. Transkripta da l-esta. Iva, ser natukom il-

Mela, jek memx ġezjoni nistaw nir rizumu u għankan għajdu għal-eċinformawna li bil-lesta jieb, xitlu.

bil-lestu markajtu, mela fidejkom? Għalħana ġatna mela ċara, m tlet punti. Il-punti li semmejna fl-axħar seduta illi għetin zommu fermijaw. Iġi bħala persona sospettata u sospettata f'dal kas mux għet najdu mod semplicement biex najdu, ma sospettata mod formali minn kesta maġisterjali u għandu dritta s-silenzju. That's point one. Pointu però mbaħt u ma konsekwenz tal-ruling li għana għedin najdu l-ruling eh, itina comfort f'dak il-li għedin najdu il-kwistjoni il-li em diversi domandi il-li saru il-li jistaj kollom impatt dirett fuq il-provi il-li dġa nġabu sa' essa u ma dawk il-li margajna għawnek għandek il-telet punt mbaħt il-li l-akkużi huma akkużi illi għandhom timespan enormi. Il-prosekuzzjoni fl-akkuża għatma ma specifikat fuq xiex edin jajdu li u l-money laundering. Ġviri, um, meta għatma ma specifikat il-reħat sottostanti, il-predicate offense, għat maġi spiegat mill-prosekuzzjoni. Um, Sempliciment daw, xie dokumenti il-profi tagħhom għadhom miftuħa u għadhom għet iġibu il-profi, għadhom marqux il-profi. Kik għam minna l-ezerċi fuq t-let punt kwa għan n d-domandi, pero u għajn li il-fat li il-limitajna ruħna għal uħut mid domandi u minħabba minna battini punt, Però għahna dritta silenzju għad n-ezerċi fuq t punti. Dana jirrigwarda l-ak li markajna it-tini punt, il fatt il-li domandi biss il-li jimpattaw fuq il-kas pendenti Republika ta' Malta kontra Brian Tonna et um, daw immarka id-domandi li jista' jkollhom impatt. Fir-rigward ta' t-tiret punti semmejna l prof tal-prosekuzzjoni għadhom miftuħin, nirrepeti u naqaf hawnhekk. Um, Bażikament daka id-domandi kollha jimpattaw jew għandhom il-potenzjal illi jimpattaw fuq hekk. Nerġa' ngħid volja na illi ċajmen ir irrispondejtni għal-ja l-axar darba. Karċini ma kellu xej xieqsam ma dal-proċess, personalment, assolutament, blebda mot ma kien involut fil-proċess tal-elektrores. Mela, għanibda mill-axar bieċa anke sabiex ikunem għanajtrek il-punto di vista fil-rigward ta' relevanza. Egen, di miex ta' trattazzjoni, pero biex namela ċara. Kif tiftakar inti konta s-sistejtu kol xut il-liġi u dan il-komitat fil legislatura preċedenti, għetin għajmen referenza xida tas Brian Tonna, direttur u koll ko direttur tas società Nexia BT, illi kien ġi għawnek u għal illi kwalunkwe kontrat illi kien hemm inkarigu in li kella is soċjetà Nexia BT, kien għal Nexia BT, u mux fissem Brian Tonna personali, u għalek dan il-komitat għamel irrelevanza ta' dawn id domandi ma' sur Karċini, għaliex sur Karċini, huwa direttur tal-istess soċjetà Nexia BT. Iġifieri dan il-kumitat qed jistrieħ fuq ix-xieda li ġiet motija Missur Brian li inti dakinhar kontett tas-sisti hawnhekk u jekk tiftakar għal dan id-diskors ċar jekk titnamlu referenza wkoll għalija għal dak li qal ispet fuq l-abjad. L-istess xut għamel referenza wkoll bismu xi ngħid l-istess xut Brian għamel referenza għas-Sur fejn għamel referenza għal dak li bejn il-Ministru Konrad Mizzi u Mosak Fonseka għamel dik referenza ċara Brian Tonna, u għalek dan il-Komitat ħass il-bżon illi li għal-finiet ta' xoħlu tal-kompetenza tiegħu il-surċini għandu jirrispondi għal-dawk il-domandi. Pero kifedna, mux għan it trattaw dikja l pozizjoni ta' komitua, il-pozizjoni ta' għana, mela, ħan għamel referenza issa Mela, għalfini. Mela, dottore, nifem, le, Mela, fejn hawn il-very goods? Et nifem li dawk jistaw juġu mistoqsija? Dato li. Il-very goods u ma kif spiegħajt il-prof tal-prosekuzzjoni fil-kawza pendenti għadhom ma nagħlqux. Le le le, imma, mela, hawnhekk saret distinzjoni. Bejd bejn mistoqsija oħra. Da, dawk li mmarkaj. -e. Dawk li mmarkaj. Dawk li mmarkaj. Very good. ma domandi illi ir-risposta il tagħhom jista' jkollhom impatt dirett fuq il-kawża kriminali pendenti li hemm u li l-prof tal-prosekuzzjoni diġà nġabu fil-rigward ta' t raġuni illi semmejna, id-domandi kollha jista' jkollhom impatt. Għaliex il-provi għaddu magħqux il-prosekuzzjoni -il għaddu magħqux il-provi. Mela, ħalli nikwitaw u nistradaw it-triq qudiem. Mela, dili għadha kif imarkajt li jiena ser immur biha u nirrapporta lill-ispeaker. Okej? Okay? Ġifieri, F'dawn id-domandi li inti immarkajt li ħana me referenza l-speaker li l-speaker ħani tolbu sabiex jara dakollu li ġi etjenat f'dan il-komitat sabiex jigwida l-dan il-komitat dwarum. Fl-istess waqt jiena ser nerġa nistaxi dawk id-domandi il-jawnek maġewx immarkati jara kif jir-respondi il-xut tijak kif ser jir-respondi jow fin nuqqas li jirrispondi. Umbat aħna ser nikwidaw Però Pero pala proċedura da qed inħoss jiena l-bżonn issa illi ser mela dawk id-domandi li inti markajt jew il-klient marka, jiena ser imur nirrapporthom lill speaker Il-bqija tad-domandi li ma ġewx immarkati jien ħa nerġa' u wkoll għandi xi domandi oħrajn. Honorable Beddingfield? Mela le, mela le, skużawni, mela le. Jekk għandkom bżonn nisqas plendu sabiex idduruhom il-membri kollha, għajdu li jentum, jek tuddu x... Pro, misiġem, il-pozizjoni tana, jina nifem il-domandi tuddu tamlu, per il-pozizjoni tana ija, il-li id-domandi kolla kjemmuma, mill-lowel sal ħaj domanda. Daklo għaj puntakom. Pro, għalix jem kawza kriminali pendenti u l-prosekuzzjoni għadu mal-uġi l provi u għallura, dak il-li id-namlu, jgħa perfettament fil-ruling illi li et l onorevoli speaker. Għaparti minn Alek, Għalek, għalek, dottorina, għalek għamil t-lek id-domanda mill-bidu. Iġifiri, il-kawza kriminali, il-mela, il-kawza kriminali pendenti, Repubblika ta' Malta versus Karġini, ija marbuta, versus Brian Tuanna, għetna mela ċara, mela, għanerġan il-refrezja, ċara u għana domanda diretta, għalli għana jkollna nkunu nistaw n-nigwidaw ruħna ħjar. Inti, bħala l-avokat ta' Sturġini, tista' teskludi illi il-kawza li pendenti kriminali il repubblika ta' Malta versus Brian Tonna et tista' teskludi bi kwalunkwe mod illi mandi x-rabta ma suġġett li jiġi diskuss fuq dan il-komitat? Ma nistax neskludi għal ja, raġunijiet illi diġa illi bazikament l-akkuza ill ma tamiex referenza għal predicate offense, one, u tu um, il-data, il-zmin, time frame ta' charges hija yeah, 2005 sa 2019. Dr. Nolower, ġifieri, biex nifmu. Il-fatt li mmarkajtu l-mistoqsijiet li minnhom xi tirrispondu. Ifisser li jekk ix-xut jirrispondi dawn il-mistoqsijiet hemm il-possibilità li jinkrimna ruħu. Fil-fat, n-ingrazzjak ta' domanda, għalix aħna insostnu, illi b'lebda għadhom il-domanda min risposti se jinkrimina ruħu, u għalek aħna minn jaċara minn bidunet, illi aħna għed n-eserċitaw dritt ta' silenzju, u mux dritt li ma' jinkriminax ruħu. Mela, għan mela. Mela surċini kifet lek. ħana millek xi domandi li diġa saqsejtek fuqhom, ara inti kif respondi pero u koll għandi xi domandi addizzjonali li nixtieq nagħmel. Rajt mhux nagħmel distinzjoni ara inti kif ħadd Mela, ħanibdew, mela, taf xi kella, kellha neksja biti fir-rigward tal-proġett tal-Electragas. Neżerċita dritta silenzju. Taf jekk kellix involviment fil-cost benefit. Neżerċita dritta silenzju

jider li jinti ċar fuq daw domandi kolla li ma t-iċċerċa t-rispondi, pero għandi x-domandi uħra xin Surċin l lum wara jinti kif ser t-rispondi, kuxin li l ħar darba, jowin kalla t-biddel femtek u t-rispondi. Mela le, dottore. Zoċa farir, għada biex nir respondi l onorevoli li l onorevoli li speaker għamal distinzjoni bejn id-dritt ta' silenzju dritt li ma t-inkrimina xruħe. għamila mod korret. li aħna id-dritt ta' silenzju Fid-dawl tal ruling tal-Honorable Speaker, ed-din -e fid-domandi kolla illi s l ħar darba, dawk li immarkajt u ma' bis, neġun il-repeti, dawk il-domandi illi ir il risposta taħħum jista kolla impatt fil-kawza pendenti illi um, il-sissa, il-prosekuzzjoni li għatanda il l prof miftuħa, ġabu il-prof id Li jett nifem, dottora, għankun franku, ċar, jett nifem, illi jem l-opportunità li l-prosekuzzjoni ti prezentaxi prodotti, ma nafxek ġagġawx prodotti u koll, Illi kun jem rabta, bejn, dawn il-kontratti ma l-proceduri kriminali li jem fil-konfronta s surċini Dak li etnifem

Dak lil illi markajt ma' dawk il-sawa sowa sowa. Dawk bażikament, il-profi tal-prosekuzzjoni għadhom malquhomx iċ-charge li rċiva karċini uċerfa irċevaw l-imputati kollha, ma tispeċifikax tajt mone laundering f'perjodu b'tawtsfaj 2019. Il-prosekuzzjoni fl-ebda moment f'dawn is-sena u nofs sentejn ma nafx kemm ilhom. Ma qalu li l man lundering huwa limitat Formalment dinha għadma qalluha. Hemm inkjesti maġisterjali. pendenti fejn carcini o persona sospettata, o allora la darbata andom il provi miftuħa il prosecuzioni, d'au che il domandi illi ill anna mancainis, man i va il risposta tachomista e collom impatti jekk che il prosecuzioni tkompleggi pel provi in il sens. Han uh, är suspendifti, täck man på efter ett Mela. Mela, minna ħati ħala ħalam domandi ulterjuri ma dawk li saru daħħar darba. Ok, ġifiri domandi li serna l-issa ma staqsejtomx jiena, jow jow minn dil-mejda, ma staqsejx laħħar seduta, se jkunu domandi ġodda. Ġifiri minna ħati għak, surġini, għara kif inti ser t-rispondi, mbata ħana bħala komitat nimxu minn emmek. Mela, ħanibda bl-ewel domanda mela tista teskludi li l-kumpaniji li nfetħu minn nexja biti fil-Panama ta' Konrad Mitzi, l-ex-ministru Konrad Mitzi u l-ex-chief of staff kiċ Kembri ma' kellom x-jaqsmu ma' dan il-proġett tal n Nizreċi ta' dritta silenzju. Mela, tista t-konferma jekk il-kumpaniji fil-dawn li semmejt il-kumpaniji li fetħu minn nexja biti fil-Panama lill l-ex-ministru Konrad Mitzi u l-ex-chief of staff Kieċ Kembri infetħux fl-istezmin il Nexia biti kella ma dan il-proġett. Nizzerġi ta' dritta silenzju. Mela, tista teskludi illi neksja biti għat maġi ta' vicinata minn Konrad Mizzi u Kieċ Kembri biex tkun parteċipi f'xija ta' korruzzjoni. Nizzerġi ta' dritta silenzju. Mela, meta kont inti għed tiftaħ il u l bank Accounts inti u neksja biti għed nitkellem sewa so, għal l-ex-ministru Konrad Mizzi u l eks chief of staff Kieċ Kembri ġili semmew lek xaħġa fil-rigwar ta' dan it tender xaħġa relevanti ma' dan it tender Nizerġi ta' dritta silenzju. Tiċħat il-li biti irċivit e-mail minn l-eks kummissarju ta' Marvin Gerti fl 2014 li fija ġi konfermat li l-elektrogas mux setħa l fuq it-tul meta jitlesta l-pipeline tal-gas t fondi Ewropej. Nizerġi ta' dritta silenzju. Tiċħat li neksja biti ġabet kol il-konferma li 30 miljon euro li tħallsu li l-elektrogas meta jisir il-pipeline biex titħallas in qastaxa? ta' dritta silenzju. Mela. f'dak il-rigward, seri koll li nerġa nitla nir-rapporta l speaker tal-kamra sabiex jigwida dan il-komitatu għal-risposti li natajna. Mela, Et nifem li għaw zewċ ovvjament kwistjoni pendenti u għadha minnu l-laċċa għalix irġajt ir-respondejt fl-istess in li jenja tal-irrespondejt l-axar darba. Jiena ser nitla, met ovvjament fl-erba il-parlament il-lum un lill rapporta l l-l-speaker, sabiex jikbidana minn emmek ovvjament id-direzzjoni tal-speaker i id-direzzjoni tijaw. Kif tifem u l-avokat tijak naħseb illi li spiegalek ti tista jkunem meta dan il-Komitat jirrapporta l-L-Speaker. intom, inti bil-parir tal-avokatijak, id-deċidejt il-li tmur f'dik il-rotta, għal-daqstan dan il-Komitat ser jirġa issa jitla għall speaker sabbi l il-gwidaw. Ma nafxekkaw xaktar rimarki? Il-rotta li għedtajt, inti għal-rotta il-li dritt fondamentaliti għaw. Dottore, naħsepp il Eżawri xej tinti l-pozizjoni tijak, eżawri xej ħna l-pozizjoni tana fil ta' dawn id-domandi, nifem illi intom sertib autoriti l-pozizjoni inizjali anke għara ruling li kienem, għalix għalix l-ewel punt. Ruling, l-ewel punt. il l-ewel Għalix l pozizjoni l ħadna l-ewel u koll l linja madak Et nifem li jem rabta diretta bejn dak il-materja li tiġi diskussa mal proċeduri kriminali, għallix il-ruling dik id-direzzjoni mar, il-ruling mar fil direzzjoni dottore, illi jek jem rabta materjali ma dak li jtiġi diskussissa mal proċeduri kriminali, jiva jem id-dritt silenzju, imma di mill spiegati jak ma smajtix biex fil-kastit ċara. Nerġan għalek. Mela, le, mela, le, pero, pero, ha, jirrispond. Mikrofon mitfi. Sorry, l-spiega ħat kun naħseb relatata. Jien għetni f sew, dottore, illi, l la il-charges, ħanajtek, jow, jow, l-inkjesta, ija dwar periodu twil ta' snin u memx identifikat l offiża per se u għallura possibilment għettejt inti tista tkun tinkwadra u f'dan il-kas? <laughs> Il-ruling tal-Honorable Speaker jirreferi għal criminal charges. Il-criminal charges illi għanna ħna, li għandu sul karċini li għandhom l-akkużati kolla l-ohra, soċietajietu u perżuni, u um, ma' charges illi jem ir rejat fost uħrajn ta' money laundering. Il-periodu tal-allegat money laundering huwa 2005 sa' 2019 ċinu għarri sottostanti il offens muwix identifikat. U l-prosekuzzjoni sissa għadhom maħlux il-profi. Iġi firri, jek etnifem seħu, iġi firri l-argumenti jeku li possibilment għallura e, kollox jistajin kwadra f'din l-inkjesta. Ijfa, però mux possibilment għax kollox wa taħt il-kapata xemx. Possibilment għaliex hemm inkjesta maġisterjali miftuħa relata ta' madat suġġett fost affarijiet oħra fejn Karċini huwa formalment is-suspettat. Dr. Tonal Owel, imma qabel għattinna, meta għamilt l kitt domanda li Sturċini, kif għattin, meta jinsa sejtek jek mux sejwi wieġeb għaliex hemm ċans li forsi inkrimina ruħu, inti għattinna le memx ta' kħiċċans li inkrimina ruħu. Uċek, uċek għattinna qabel. Jina, li għattuwa. Mhuwiex qiegħed jirrispondi mhux minħabba l-possibilità li jinkrimina ruħu dak huwa dritt tiegħu wkoll. Mhux qiegħed jirrispondi minħabba li qed jeserċa dritt fondamentali tiegħu Article 6 tal-Konvenzjoni Ewropea li huwa id dritt fost drittijiet oħra tas-silenzju. Iva, imma rulin tal-ispika qal l-ispika għalna li s-Sulċini jew x-xut għandu dritt ma jirrispondix jekk sejjer jinkrimina ruħu. Ġifi il-fatt li huwa qed jeserċita dritt li ma jirrispondix. I fisser li ħajn kriminalruħu, jek jirispondi, jiva le. Mr. Chair, jina. Nishtiq nirispondi, risposta l-ewel, onorevoli l-ewel. Mistoqsija l-ewel. Imma de ma jirispondi, xidġi permetti l-avokati jirispondi l-ewel. Unbazz jista jirispondi tijak. L-ewel, l-speaker jgħajt, l-onorevoli speaker jgħamal distinzjoni, njerġan għad bej dritta silenzju u dritt l-umajn kriminalruħu. Inta t-issaqsi n-domanda, jek bil-risposta tijaw jistaxi kriminalruħuħu. Jent qed t t li domanda, li risposta tiegħi marbud marbut bil-privilege, ma n-sax L-istrateġija ta' diffiza, mi jessani ġawnek, un u li l-kulħat.

Jiena, mela, u l-onorev li għallurri ti jiena għammilt l-udin il-mistoqsija l-lab li kollega, ħalli anka meta inti konfermajt li ħat-rapport tal-l-speaker. Jek ħajkonna ruling, jimman diġdubju li l speaker jek ħajintalab ruling, ħajisma din istituta kolla. <coughs> Kif dajem jgħame. Ġvili, jiena onestament frankament, t-tini darba l-etna, raħistruċi ġiġi rispondi, me rispondiġ għamli -re differenza għal-fini ta' dan il-komitat, għal-fini ta' precedent, jekk ħajkonna ruling, konna ruling, jissa laħat erġat ikonna ruling water-tajt, għal t dik il-mott Ruling Iva, ma' at least ek, dak il-punt, ek, ek, ruling. ek, ek, ruling ruling Ġifiri xnamlu, Glenn, jif, u ma nistaqsux. Għax dan ħaj applika dan il-ruling. Dan ħaj applika dan il-ruling. u di punt dr. Tonna Lowell, il-kwistjoni ta' d-defiza anka ma ta' kwistjoni subġudicja. Għax da' ħna dal-komitat għanna mux disseduta bis għanna għamess dejni ta' jibri ruling f'dan il-sen? Mela le, mela le. Jena, jek id-dinja ta' ruling fuq, jek jissa ekk is ta'

Naf, imma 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 ħan waqaf ħan iġbet lin ma niddiskutux u dim i x mela. Allum, il-surċini ser jitlop biex jiġi skużat, dan il-komitat ħaj komplisa biex jiddiskuti. diskuti right, għax fl-ħar mela il-komitat kollu jrit jitkellem, pero hos il-li għandi nitlop ruling fuq dak li ġejna konfrontati bi illum. veri grazzi ser tispa minn dan il-komitat eh, vi ova. Grazzi. <coughs> Issa, sekonda ħaj xut li mkima l-avokatija għu n-diskutu għan tridu. Iva, edha fil-ruling stess. Għandek għawe. Ej, Mela. Jiena il-pozizjoni tija hija ċara. U, u, u. Mela le, mela le. <coughs> Mela, il, il, in, in, in brief, għax ovvjament kolla kelkom il-ċans li d-duru il ruling, il-ruling jemmel il ċara distinzjoni. Jek hemm xi ħaġa li qed tiġi evalwata minn dan il-kumitat li għandha rabta ma' proċeduri kriminali, iva x-xut għandu dritt għas-silenzju. It-tieni punt, jekk mhijiex m'hemmx rabta l-unika raġuni li wieħed jista' ma jirrispondix i meta jista jinkrimina lilu l nifsu dik id-distinzjoni illi għamel li speaker issa. Jiena ġejta u staqsejt point blank jekk il-proċeduri pendenti kriminali li hemm u miex b'xi relatati b'rabta materjali madak dak li aħna qed niddiskutu għas sempliċi raġuni sabiex nimxi mar-ruling tal-ispeaker. U r-risposta kienet ampja. Għaliex jiena bqajt ninsisti domanda wara domanda, jekk emx rabta mal-proċeduri kriminali. Issa, mux għet nitħol fil-mertu tal-argument li ġab l-avokat, ovvjament, dik il kwistjoni kriminali, jenak nitkellem dejjem għal kompetenza ta' dan il-komitat. Però in linea ta' kollox, irridu no, il-puntu għada, iġifiri jenak id-domanda tija jja sempliċi, iġifiri jahnet najdu illi jem kontratti tal-gvern. Illi jem ċans li għandhom rabta kriminali, Dik li għetnajt, dik id-domanda li għamilt. Dapu, il-offol ta' kollox, l-onorevoli medin. Essenzialment, għetta terġa kif fimta s-ja. L-istess, se terġa t-istaxi li l-speaker, l-istess ħagġa, l-istess ħagġa, l-istess l-istess ħagġa, l-istess ħagġa, l-istess ħagġa, l-istess l-istess il il-sejdi r l l Anna nitolbu lill l-istess xut, jew l avukat li kunet jassistiħ, jew jassistiħ. Bix jiprof di d-detaj li bħarġbu di kunet pendenti u d demil orti, fil-konfront ta' xut, ir matati, mal-materja li tiġi trattata mill komitat Fil-mankanza ta' dan, fil-mankanza ta' dan, il-xut jibqa dejjem dejje li ma' jwieġib bġomandi li jistaw inkriminawħ. Inkriminawħ. U dan, kif ukoll stabbilit minn qrati u mill-linja gwida dwar ix-xieda qudiem il komitat dwar il-konti pubbliċi mela aħna għandna dritt dan il komitat Ti id-domandi tiegħu. U ma jwiġibx biss, jew għax jgħidinna li hemm jew li hemm każ. Jew għax li l krimina lilu nnifsu. U allura aħna rridu l lill-ispeaker daw id-domandi li għamilna tiġa u li saru llum ukoll. Għaliex qed jerġa' jintaża li ma jkunx hemm it tagħhom meta hemm ċar u tont jiena fl-opinjoni tiegħi li dan is-suġġett allura u x'qiegħed jew le għax għaddi sallum ma fimx. Jekk hux parti minn investigazzjoni kriminali u proċeduri kriminali li fuddi fudi minn qorta jista' jkun li.

Forsi mbagħad nġibu kopja t-transcript. Jien meta saqsejtu l-Oward l lill-avukat u qal ir ringrazjani tal-mistoqsija. Fejn imbagħad qalli għamela ċara li s-Sur karġini Cini mhuwiex taħt investigazzjoni kriminali.

Is-segretarja biex qed tinna transcript għax qal l-avokat. Imma jekk mhux se jinkim na ruħu billi ma jrispondix. Allura fej ma jirrispondix il-mistoqsijiet? Dik il-mistoqsija hija. Mela, ipermetulija x'jina jina għamilta ċara anke sekonda waħda, mela. Anke biex inkun ċar fil-pjantazzjoni li ħanieħu. Mela. Jina għamilta ċara li hemm żewġ affarijiet il ġraw li marridun huma rridu nirrikollu illum. Mela, l-ewwel waħda i, kwistjoni ta' ruling mill-speaker dwar il-mod kif immaterjalizzat is-seduta tal-lum. Alright? Dik biex -si ikollna gwida mill-speaker. it e ti li sekonda ħallest l-argumenti kif Mela, it-tieni punt huwa illi mhux biss ikun ruling, però dan il komitat għandu proċedura fil-guidelines tijaw. Em proċedura fl-standing orders illi meta jkollok xut u dimek illi jirrefjuta li respondi em modi oħra kif dan il-komitat jista jimxi billi jirrapporta li l-speaker u l-speaker għandu u l-azzjoniet xista jihu. Pero, għalek namel- meld il-distinzjoni, għaliex wahda i fil rigward ta' ruling dwar dak illi ġara l-lum. It-tini punt u illi l-speaker jista jimxi u kol dwar il-mod kif ħanajt tant il-behavior laġir u d il-komitat għad-domandi il-li saru. Daw ma' iż żewċ għaffariet distinti. U li rrit namel referenza u koll u tajp li underlining taħħa. Illi l-lum saru domandi kem fil-rigward illi maġewx immarkati mill l-avukat. Erġajt jena staqsejtom u reġa kienem rifjużil il-rifjuta illi jirrispondijom. Dik wahda. U għamilt domandi ġodda, illi ġarab għal-ħar darba. Iġifiri, jekk joġobkom, anke biex aħna nistradaw dak li ħajġ li l hemm żewġ affarijiet. Wahda if il regards ta' ruling mill-speaker dwar il-pozizjoni ta' kalċini kif, kif ġi deskrit mill-avogatijaw, u t-tini punt huwa fil-rigward tal-speaker sabiex jara u kol dwar laġir ta' sur karċini il-li ġijawek u rifjuta li jirrispondi kem domandi li diġa sarulu u kifu kol domandi ġodda. L-onorevoli bedink. Yes, grazie, ta' dik li spiegatijek. Jina, sakem inti tamel talba li ispeaker speaker fismek mandiġ problema, pero jekk se tamel talba fisem dan il-komitat jina xe ikoll il-komfort il-talba li set-tamel, u għaket nitlopan tista talba għoddim dan il-Komitat, ħalli ma tkunx talba għal-ruling fuq ruling. Għax jena ma nishtiqx il-li kienem ruling tal-Speaker u li nitolbu ruling fuq ruling tal-Speaker. Meta onorevoli kollegi, jekk se tamel talba, fissem il-Komitat.

Pero ruling fuq ruling għalija. iħja Ruling fuq ruling muħiex. Iva, rulings Ma muħiex. Muħiex t-verbalit, tal-baliġi taħamela ħunek. ħall l-li ma tkunx l-istess Kollega, meta ta tajtek tit tifem Li meta li speaker ta' ruling u muxċe muxet jobdi dak il ruling Inti t

Li nas-siguraku, li fdin is-sija jiena hammur. Tikkonsultanx. Xan... Le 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 tibza xej, tibza xejn, tibza xejn, ħammur! H'ħampoġġi bil għeda alright, iktep il-mod kif se right? il, kif st okay? e -il it-talba, alright, ħalli bblebda mod ma jkun hemm mod kif did-darba t tiġi interpretata b'mod ieħor. Okej, ħankun qed noħodha personalment bħala president ta' dan il-kumitat ir-responsabilità u dejjem issir it-talba ruling minni fismi pala president ta' dan il-komitat. Ok? Iġifiri li nassigurakum li jiena għan bil għeda All right? U għan formalizza serjament il-talba. bleb mot minna taw bix niskur jaxi punt lem jowla u laqqas mi kwissjoni li taq batu t-verbalizza talba jek ġipu laħa. Ara, Mr. Chair, jiena għan bix ma nijijx interpretat. Iġifiri jiexet ma jiexet is surġin jiena t darba l-etna raħu l-surġini. Iġifiri jiena li etnejt biex inkunu ġusti mal-proċedura mal u kol u biex min dan il-ruling ikonna gwida jekk ħajn talab ruling, pero rridu njieħdu konsiderazzjoni. Dak li għal l-avokat tonna l li għajja nejdu għakifini u għautorita proċedura. Għajja speċjal proċedura kriminali. Semma zewċ punti. Maħħalu fedej li xjull. Mux għanna d illi u semma d-dati u li juma ġeneriċi u li xiu l oħra bħal avokat issa fil-kamp penali u dini importanti il kustjoni ta' defiza Daw naħseb jek ħajn tal-ab għandhom ikunu, għandhom jifiċeri jaw mod prominenti fil-ruling. Għalli, at least, ikonna un-bat xaħġa tajt. U fil-istess waqt, Mr. Chair, eja, n rispett rispet li jiexxutu tukol u għanka forse poġi dura kollu. U forsi proċeduri oħrajn li jista' jkollu fil-futur. Jifier għandha. Mala l ma' quodd dak li għeddinna l-kap din il-Kamra, t'kab din dinolha-suzjoni fil pajis Li huwa l speaker U l-Speaker ħarex ruling. U aħna qegħdin għamne bħala kumitat biex dak ir-ruling napplikaw. Issa jekk hemm xi li qiegħed jikkun dak ir-ruling, u l-ġodin il-Kamra, aħna bħala kumitat qegħdin niġu nieqsa mir-risposti ta' domandi partikolari, naraw li l-speaker jajdenna Iva, imxu b'dik il-linja, jgħu imxu bil injor mux id-deġidu għahna. Għahna il u jina ċert li kif għal il-kollega l-speaker ħajara u jisma s-seduta kolla, un baħt jajdenna jgħak iċxut li kanna għoddimna permessa l-avukat tijaw, meċi konti ruling tijaw, jgħu le, un għabdu dak il-ruling. Ok, mela, ħana ġurnaw għal Ovvijament, se rrikunem, aġġorna u s-irradijan, stennu naqra r-ruling tal-speaker f'dan il, il riggwajt Mela, e aġġorna ti għal-pallum ġema. Pallum ġema. Għal-stesħin. Għal-stesħin. għal okay. grazzi.